Il-gvern se jibqa' ta' spalla mal-bdiewa u r-raħħala lokali u se jibqa' magħhom kull meta għandhom bżonn. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela meta għamel stqarrija ministerjali dwar is-Summit Speċjali tal-Kunsill Ewropew li sar fil-bidu ta' dan ix-xahar. Fil-Parlament il-Prim Ministru tkellem dwar il-protesti li għamlu il-bdiewa madwar l-Ewropa iżda wkoll f'Malta. Dan meta nhar il-ġimgħa li għadda u tkellem magħhom u sema' il-karbit tagħhom dwar id-direttivi Ewropej. Jiena ma waqaftx fuq status fuq Facebook. Mort niltaqa' direttament mal-bdiewa u għal kontrarju ta' dak li qalet l-oppożizzjoni, il-bdiewa hemmhekk tkellmu miegħi dwar kif ma protestawx kontra l-gvern imma speċifikaw li d-dwejjaq tagħhom huwa immirat lejn regoli Ewropej illi qajla jagħmlu sens. Jintajt il-kelma lill-gvern huwa ta' spalla magħhom u se jibqa' jkun hemmhekk għalihom kull meta jkollhom bżonn. Hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela għamel dan l-appell lill-istituzzjonijiet Ewropej. L-istituzzjonijiet għandhom joħorġu kemm jista' jkun mill-kumdità tal-uffiċċji illi jaħdmu minnhom u jisimgħu il-karba tan-nies li jħossu li jifhmu r-realtajiet tan-nies li jkunu sensittivi għar-realtajiet tan-nies. Dwar is-settur tal-agrikoltura, il-Prim Ministru tkellem dwar ħemel ta' miżuri li saru f'dan is-settur. Fost dawn hemm investiment ta' kważi 80 miljun euro li għajnu direttament f'għajnuniet lil bdiewa u r-raħħala biex jinvestu f'makkinarju, inġenji u binjiet li huma neċessarji għall-opera tagħhom. Dr. Abela semma li s-sapport ta' dħul tal-bdiewa tela minn 30 euro għal kull tomna għal 84 euro għal kull bidwi b'investiment ta' madwar 15 miljun euro. Dan minn barra li qed jgħin lil bdiewa żgħażagħ b'inċentiv ta' 60 euro għal kull tomna raba li jaħdmu għal produzzjoni tal-prodott organiku. Ma' dawn il-Prim Ministru semma ir-riformi li saru mill-Gvern immexxi minnu. Kellna l-kuraġġ nagħmlu r-riforma tal-qbiela, ir-riforma li kulħadd qal impossibbli li ssir fil-kapitlu 199 fost oħrajn jiġifieri r-riforma tal-kirjiet agrikoli u liġijiet li huma relatati u kif ukoll il-fidi taċ-ċnus agrikoli. Riformi li waqt li nhar il-ġimgħa kont qalb il-bdiewa ġew infaħra minnhom stess għaliex taw ħaġa waħda taw serħan il-moħħ lis-settur fejn dak is-serħan il-moħħ u stabbilità ma kienx hemm. Il-Prim Ministru Robert Abela għalaq din il-part tad-diskors tiegħu billi qal li f'kull fora internazzjonali u jgħaddi il-messaġġ tan-nies. Biex intemm nagħlaq b'messaġġ wieħed. Inkunu fejn inkunu jekk huxaw jekk huwiex fil-Kunsill Ewropew jekk hux flaqat f'istituzzjonijiet oħra rridu nibqgħu nwasslu il-messaġġ ta' politika għan-nies għaliex aħna qegħdin hawnhekk f'dati f'isem in-nies. Sa dan it-tant, il-Prim Ministru tenna li hu jinsab diżappuntat bid-diskussjoni li kien hemm fis-Summit Speċjali tal-Kunsill Ewropew dwar il-Vant Nofsani. Ma nistgħux nibagħtu messaġġ huwa jiddispjaċini ngħid dak il-messaġġ li joħroġ li ħajja fil-Vant Nofsani tiswa inqas minn ħajja fi gwerra oħra. Jew li qisu l-paċi fil-Vant Nofsani xi ħaġa li qtajna minn qalbna minnha kompletament. Qisu u dak tgħid l-konklużjoni jew l-għenija li toħroġ minnu qasta konklużjoni tal-Kunsill tal-ġimgħa l-għaddiet hija illi s-sitwazzjoni umanitarja fil-Medda ta' Gaza ma tinteressax lill-Unjoni Ewropea jew tinteressa ħafna u ħafna inqas minn dak li jinteressaw attenzjonijiet jew gwerer oħrajn. Il-Prim Ministru Robert Abela appella biex ikun hemm rieda mill-istituzzjonijiet Ewropej quddiem is-sitwazzjoni umanitarja f'Gaza u l-Palestina. Il-Prim Ministru sostna li pajjiżna se jibqa' jibgħat dan il-messaġġ ta' paċi. Dr. Abela tenna li fl-aħħar jiem il-Gvern offra wkoll għajnuniet mediċi u bħala kabinett qabel li jintbagħat ikel u għajnuniet oħra biex jgħinu lill-vittmi Palestinjani. F'dan id-diskors il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-reviżjoni tal-Baġit Ewropew sal-2027. Hawnhekk qal li ma kien hemm l-ebda ċaqliq fil-fondi li ġew innegozjati f'Lulju tal-2020. Dan il-budget ma kien hemm ebda ċaqliq fl-envelopes nazzjonali, jiġifieri l-allokazzjoni rekord ta' Malta għal dan il-perjodu baqgħet kif innegozjajniha b'suċċess f'Lulju tal-2020.